F'jum fejn il-Partit Nazzjonalista sokta jipprova jorkestra attakk fuq il-Ministru Konrad Mizzi spikka l-aġir nervuż ta' uffiċjali tal-istess partit u saħansitra il-ġurnalista Times of Malta Ivan Camilleri. Camilleri li ta' spiss iqatta l-ħin ta' qabel jew wara l-konferenzi tal-aħbarijiet jgħid kelmtejn ma' tal-Partit Nazzjonalista tilef it-tempra meta filgħodu kien qed jirrapporta konferenza tal-Prim Ministru. Konferenza li matula beda jistaqsi kontinwament bil-Prim Ministru kull darba jipprova jwieġeb u Camilleri jinterrompih. Fiċ-ċirkostanzi kien hemm l-intervent tal-Kap tal-Komunikazzjoni tal-gvern li jinstema jgħidlu biex ma jajjaċ. Ma tmiem il-konferenza, Camilleri reaġixxa billi nfex f'tajjir u aġir aggressiv. Saħansitra beda jgħajjar Idjota lill-Kap tal-Komunikazzjoni tal-gvern. Idjota. Kellu jkun il-ġurnalista tal-medja tal-Partit Nazzjonalista li bħal fil-każ ta' żewġ tieħbieb ipprova jikkalmah. Iżda Camilleri li kien ukoll membru tal-grupp ta' spjuni ta' Fenech donnu ma rridx jikkalma. Iffilja. Kontra kollegi ġurnalisti tiegħek. La darba tela il-Kap tal-Komunikazzjoni kien imiss lilna. Iffilja murajdilhom Super One li tikribu. L-istess burdata aġituża żamma wara nofsinhar meta attenda l-konferenza tal-aħbarijiet ta' Fenech Adami. Ried jistaqsi aktar mistoqsijiet u jintervista lil Fenech Adami bħalma ridna nagħmlu aħna. Iżda kellu problema bil-preżenza tagħna anke jekk sakemm beda jilmenta l-kamera ma kienitx iffukata fuqu. L-intervista tiegħi ma rridx tiġi. Ma jew intervista Ivan Camilleri ma stax. Issa mbagħad tikaddilja magħhanti, mhux jiena. Jiena ma rridx l-intervista tiegħi tiġi rekordjata. Ma stax noqgħod warajk jiena nagħmel post tiegħek. Qed ngħidlek ċarament. Post pubbliku. L-intervista tiegħi ma rridx tiġi konfermata. Post pubbliku. Jiena nista' noqgħod. Ma stax noqgħod warajk jiena nagħmel pjazza tiegħek tajjeb. Hawn flimkien ma' Fenech Adami tela il-bod biex joħodlu kumment fil-waqt li ħares lejna u lissen xi żewġ kelmiet. Min jafx qalilna il-kollega ġurnalist.